Jum wara jum u ġimgħa wara ġimgħa kollox jibqa' jsir kif jiżvelaw l-imkejjen ta' One News mid-Dar Ċentrali. Kien fit-8 ta' Awwissu li one.com.mt żvela li se jibdew sensiela ta' artikli favur il-kap biex jitaffu l-kritika u hekk qed jiġri. Il-ħadd filgħodu stok ta' din l-istrateġija bilan li dwar Simon Busuttil jippruvaw jikkonvinċu anke lill-eruq tal-partit. Dan ftit tal-jiem wara li l-Malta Today qalet li membri parlamentari nazzjonalisti ikkonfermaw li għandu diffikultà mal-eruq tal-partit. Bilan li dan il-messaġġ jasal, saret intervista mas-Segretarju Ġenerali Rosette Take li saħansitra kienet ippubblikata fil-faċċata tal-Gazzetta tal-Partit Nazzjonalista Il-Mument fejn deru ukoll ritratt tal-Kap Nazzjonalista. Take għamlet sforz biex tikkonvinċi li Simon Busuttil politiku onest u biex tipprova twassal dan il-messaġġ intlabet il-karta tal-vittma. Qalet li Simon Busuttil ħalla l-karriera tiegħu fil-Parlament Ewropew biex ġie Malta f'sitwazzjoni diffiċli. Qalet li Busuttil politiku li qed jatwa politika għaqlija, determinata u onesta. Bħala parti mill-iskeda li qed tkun ikkoordinata mill-Uffiċċju Komunikazzjoni kien imiss li tikteb ukoll Roberta Mezzola u s-suġġett kien l-inkwiet intern. Fil-Malta Today provat ixxejjen dak li żvela fl-aħħar ġimgħat one.com.mt u tagħti l-impressjoni li kulħadd wara l-kap. Dan wara li kummentaw fil-miftuħ esponenti tal-Partit Nazzjonalista li juraw biċ-ċar li mhux il-każ biex għal darb'oħra b'mod dirett jew indirett fil-gazzetti tal-ħadd kien hemm fuq l-aġenda l-kriżi PN bl-editorjal tal-illum ukoll jiddiskuti t-tema. Fil-waqt li l-karikatura tal-Gazzetta Kulħadd tpinġi s-sitwazzjoni tal-Partit Nazzjonalista b'Simon Busuttil jgħid li kulħadd warajh iżda mill-bib bil-messaġġ Simon won't work hemm in-nies ħerġin. Simbolu ta' nies fil-PN li fl-aħħar ġimgħat esprimew il-fema li qataw qalbhom mill-politika jew saħansitra oħrajn li rtiraw jew irrifjutaw li jkunu kandidati.